Se niġbdu lejna l-aħjar nies biex noħolqu iktar ġid għas-soċjetà Maltija. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħamis f'konferenza f'Londra dwar l-Individual Investor Programme, l-iskema li se jnied il-Gvern li tagħti l-opportunità lil barranin ta' kwalità jiksbu ċittadinanza Maltija. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-Gvern se jkun qed jaħdem bla għeda u b'impenn sabiex niġbdu l-investiment u t-talent lejn pajjiżna u li wasal iż-żmien għalina biex nieħdu dan il-pass il qudiem biex niżguraw li jinħoloq wirt dejjimi għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni. Il-Prim Ministru sostna li sabiex jikber il-ġid minflok iżid it-taxxi u bekk jabbil il-poplu Malti biżjed biżijiet, il-Gvern qed jieħu passi biex jiġbed lejn pajjiżna l-aqwa talent minn madwar id-dinja. L-Individual Investor Programme se jkun qed joffri aċċess għall-individwi ta' valur għoli fl-arfin, fil-kompetenza u fil-finanzi tagħhom sabiex jiksbu ħajja aħjar. Il-Gvern stabilixxa u se jkun qed iwettaq il-verifikazzjoni u l-iskrutinju meħtieġ bl-iktar mod rigorus. Dan se jsir kemm permezz ta' aġent indipendenti ta' reputazzjoni dinjija, kif ukoll permezz ta' mekkaniżmu lokali maħsub għal dan il-għan. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-Aġenzija ġdida bl-isem ta' Identity Malta se tkun mamra bi professjonisti ta' esperjenza u għarfien. Saħaq li l-proċess ta' applikazzjoni se jkun dettaljat u mhux kull min japplika se jiġi aċċettat. Temm jgħid li ċ-ċittadinanza ġġib magħha l-ħtieġa li ċ-ċittadin jagħti l-kontribut tiegħu għal ġid tas-soċjetà Maltija u li jkun parti mill-isfidi li naffaċċjaw u s-suċċessi li niksbu.